Malta u ċ-Ċina qegħdin jaħdmu fuq joint venture biex isir investiment f'pajjiż Ewropew fil-qasam tal-enerġija rinnovabbli, pannelli solari u oqsma oħra fl-enerġija. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fit-tmiem laqgħa bilaterali li kellu mal-Viċi President taċ-Ċina Li Yuanqao waqt it-tieni jum ta' żjara tiegħu. Din il-laqgħa seħħet l-għada li ġie ffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Gvern Malti u dak Ċiniż ftehim li jkopri 5 snin u jolqot numru ta' setturi. Il-Prim Ministru Muscat qal li wasal iż-żmien li pajjiżna mhux biss jiġbed l-investiment leh imma jara kif jinvesti hu nnifsu u dan jista' jseħħ permezz ta' qbil ma' kumpanija Ċiniża fil-qasam tal-enerġija. Dan qal il-Prim Ministru huwa mod konkret li bih pajjiżna qed jaħdem mat-tieni l-ikbar ekonomija fid-dinja filwaqt li sostna li pajjiżi Ewropej oħrajn qed isegwu fuq dawn il-passi. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li għaddejjin ukoll negozjati għall-investiment Ċiniż li qed iħarsu lejn Malta bħala bażi loġistika. Qal li jeżistu proposti konkreti dwar dan l-investiment biex Malta jkollha mhux biss port ħieles imma anke free trade zones għal skopijiet loġistiċi. Naraw li kumpaniji Ewropej u kumpaniji mill-Afrika jkunu jistgħu jiġu Malta, jaraw x'għandhom x'joffru kumpaniji kbar Ċiniżi għax ma jkollhomx il-budget biex jgħodu jitilgħu iċ-Ċina 3-4 darbit fis-sena. Jaraw dak li jistgħu joffru dal-kumpaniji u mbagħad Malta tkun ċentru loġistiku fejn isir ix-shipping ta' dawn il-prodotti lejn pajjiżi oħra Ewropej lejn pajjiżi oħra Afrikani. Qal li dan se jkun qed jinvolvi ħtieġa ta' politika ġdida dwar il-loġistika li x-xogħol fuqha diġà beda. U naħseb li din tista' tkun qasam ġdid eċċitanti ta' tkabbir ekonomiku. Barra minn hekk il-Prim Ministru ħabbar li Malta se jkollha konsulat ġenerali fil-Belt ta' Shanghai li hija ċentru finanzjarju u kummerċjali ewlieni fiċ-Ċina. Qal ukoll li l-investiment permezz ta' iktar riżorsi fiċ-Ċina qed iħalli l-frott permezz ta' sinerġija li teżisti.